Ftit iktar minn ġimgħa wara li sar magħruf li pajjiżna rreġistra surplus ta' kważi 9 miljun euro wara 35 sena, komplew il-kummenti pożittivi fid-dawl tal-klima ekonomika b'saħħitha li pajjiżna qed igawdi wara qatt ta' miżuri li ttieħdu mill-Gvern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem laqgħa ta' dijalogu bejn l-Awtorità Monetarja taż-Żona Ewro magħrufa bħala s-Sistema Ewro u l-Banek Ċentrali ta' pajjiżi Mediterranji, il-Viċi-President tal-Bank Ċentrali Ewropew innota tkabbir ekonomiku li għaddej minnu l-iżgħar pajjiż fiż-żona Ewro. What is important for us, of course, is that Malta is growing and growth prospects are even increasing. That's very important. And at the same time, inflation is at the adequate level. So that's the broad performance criteria that we, of course, are concerned, are relevant for us. Il-Bank Ċentrali Ewropew bħal Bank Ċentrali ta' Malta mhuwiex hemm biex jikkummenta dwar il-politika li l-gvernijiet iħadnu permezz tat-teħid ta' miżuri importanti ħalli jistimulaw l-ekonomija. Madankollu mal-Viċi-President tal-Bank Ċentrali Ewropew ingħaqad ukoll il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Mario Vella spjega li l-Bank Ċentrali jivverifika dak maħruġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li ħareġ il-fatt li Malta eliminat id-defiċit u rreġistrat surplus. The facts, as reported by the statistical authorities and the Ministry of Finance, are correct. We ourselves normally follow those up. It's evidently positive. Don ottimista l-aħħar il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali rrimarka dwar is-surplus storiku u saħaq li bħala pajjiż ma nistgħux nieqfu hemm, iżda rridu nibnu fuq dak li diġà nkiseb. The overall picture is as you put it. So we have registered for us, for Malta, a historical novelty, because I think it had been about 35 years since we did not have a primary surplus. We need to build on that.